Ikomplu joħorġu aktar żviluppi dwar ir-relazzjonijiet li l-allegat kriminal Christian Borch kellu ma' esponenti u persuni mitħla sew fil-Partit Laburista għax wara li kien żvelat li l-mexxej Roberta Bela kellu negozju dwar proprjetà mal-persuna akkużata li kienet fost diversi individwi oħrajn li ħatfu persuna oħra u għeddewh li jaqtawlu subajħ u jistuprawlu lill-uħtu. Issa sar magħruf li fin-negozju ma' Borch hemm involut ukoll Joe Kamenzuli, il-fotografu uffiċjali tal-Partit Laburista. Kamenzuli ilu mitħla sew fil-Partit Laburista sa minn żmien it-tmexxija ta' Alfred Sant fejn kien l-impjegat tal-Labor bħala l-fotografu uffiċjali tal-lider, kariga li żamm anke matul it-terminu ta' Joseph Muscat. Fl-aħħar sentejn kemm ilu li rebaħ il-ġlieda tal-leadership qabela impjega diversi fotografi fiħdan Kastilja u li eventwalment spiċċaw jintużaw għal ħidma politika fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wkoll, b'tali mod li Joe Kamenzuli ingħata l-ġemp. Madankollu is-sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw li jagħmel pressjoni ma' dawk fit-tmexxija tal-partit li għadhom iħossuhom aktar komdi fil-klikka ta' Joseph Muscat milli ta' qabela biex isibu skuża għalfejn għandu jibqa' jżomm il-pass biex jidħol f'kull żona tal-kwartieri. Għaldaqstant kultant żmien u jitqabbad jieħu xi ritratt tal-Labor f'okkażjonijiet li ma jkunux jinkludu lil Roberta Bela. Issa l-Gazzetta Malta Today żvelat li Joe Kamenzuli spiċċa fil-lista tad-diretturi tal-kumpanija Princess Operations, parti minn Princess Group ta' Christian Borch. Il-Gazzetta qalet li hu kien fost dawk li jisimhom iddaħħal riċentement fil-bord tad-diretturi tal-grupp ta' kumpaniji bit-tama li dawn ma jkunux fil-blacklist għal xi tender ta' xogħol tal-gvern. Il-Gazzetta spjegat li Christian Borch u l-persuni l-oħrajn akkużati miegħu iddeċidew li jbidlu lid-diretturi tal-kumpaniji tagħhom. Fil-każ ta' Joe Kamenzuli, l-għażla tal-allegat kriminal tidher li kienet waħda naturali, dan wara li Borch iddikjara ruħu kemm il-darba ħabib tal-fotografu tal-Labor. Fil-fatt fuq Instagram, Christian Borch tella ritratt ma' Kamenzuli u kiteb li hu kuntent li hu ħabib tiegħu. Fost tenders oħrajn sentejn ilu, Princess Operations intażlet biex tikri 38 karozza u 3 vannijiet li Transport Malta li taqa' taħt responsabilità politika ta' Ian Borch li bħal Kamenzuli iħossu parti mill-klikka ta' Joseph Muscat. Il-Gazzetta Malta Today provat tagħmel kuntatt ma' Joe Kamenzuli dwar dawn l-aħħar żviluppi iżda baqgħet mingħajr risposta.